Il-Prim Ministru Joseph Muscat laqab b'sodisfazzjon ir-rispons tal-pubbliku dwar il-White Paper tal-kera u saħaq li l-Gvern ħadem mhux ftit biex isib bilanċ bejn is-sidien tal-proprjetajiet u l-inkwilini. U dak li qed nippruvaw nagħmlu nibbilanċjaw dawn iż-żewġ realtajiet ġenwini. Mingħajr ma nkunu heavy-handed, imma b'mod li nagħtu ċertu ċertezzi. Fiċ-ċentru Laburista tal-Ħamrun, il-Prim Ministru tkellem dwar ir-realtà fis-suq tal-proprjetà, fejn filwaqt li 80% tal-Maltin huma sidien tal-proprjetà, hemm realtajiet oħra li l-Gvern irid jindirizza. Jien għalija huwa naqra kif ngħidu hekk ftit li xejn issib fil-ħsieb li ħansib fil-politika sitwazzjoni fejn il-Caritas u l-iżviluppaturi jaqblu fuq xi ħaġa u tneqqablu li hija white paper li hija bilanċjata u l-Gvern sejjer fid-direzzjoni tajba. Dr. Muscat appella lill-organizzazzjonijiet biex jerġgħu ipoġġu fuq il-mejda tal-konsultazzjoni bilan li d-dokument aħħari ikun wieħed ekwu. Jien li nappella lill-organizzazzjonijiet kollha issa mhux biex jifqu fl-inċens u jgħidu proset hija bilanċjata, imma jwieġbu l-mistoqsijiet tad-dettall. Għax id-dettall issa huwa kruċjali. Il-Prim Ministru refera wkoll għall-White Paper li qed tiddiskuti l-ġejjieni tal-kunsilli lokali, fost oħrajn biex ikollhom aktar riżorsi u jinġabru flimkien biex jaħdmu aħjar. Semma wkoll il-ħtieġa għal strateġija nazzjonali tal-isport u l-bżonn ta' bidla fil-mentalità biex pajjiżna ikollu fost l-aqwa atleti fid-dinja.